Il-lejla fil-kapitali portugiza Lisbona jenata bidu għat-63 edizjoni tal-Eurovision Song Contest, bis-sem ta' 43 parteċipant. Fost il-parteċipanti zewġ kantanti il maltin li t se jkantaw kantaw serata tal-ħamis, Kristabel li set-reprezenta l-Malta u Jessica li set-kunet t-reprezenta l-Sammarino. U għat-riċerka fil-librerija informa informa. in t u kidba interessanti li kienet tamel parti mis-supplement at tfal li sem ta' Rempuccio. I koordinat mill ġurnalista kollega tana Doris Azzopardi u li kien mal ġurnal il nazzjon kull nartasibt. ta' t-titlu auguri lil Kristabel Borċ u ritratt tal-kantanta ċkejkna. Propju fl ewwel sentenza Kristabel tajt ek lil Doris Azzopardi. Il-ħolma tiegħi li nirrapprezenta lil Malta fil-Eurovision. L-intervista kienet ippubblikata fl-20 tal-Ulju tal-2002, meta Kristabel kienet kella bissa xar snin sa minn dak iż l-ambizzjoni u d-determinazzjoni kienet hemm u llum tinsab lesta biex jumejn oħra tirrealizza l-ħolma li kellha 16-il sena ilu.